F'konferenza mtella mill-Kunsill Lokali tal-Florjana l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali u r-Reġjun Port ħareġ li bosta lokalitajiet fil-madwar tal-Port il-Kbir qed jaraw il-popolazzjoni tagħhom kull ma jmur tixjieħ. Skont dak li ngħad fuħut minnhom qed isiru aktar funerali milli magħmudijiet. Ma tux pjaċir tara iktar funerali milli magħmudijiet tal-lokalitajiet. Is-Sindku tal-Florjana Nigel Holland qal li l-lan tal-konferenza kien li jinġabru idejat u proposti dwar kif lokalitajiet bħal Furjana, il-Belt u l-Marsa jistgħu jibqgħu komunitajiet ħajjin u mhux biss ċentri kummerċjali jew turistiċi. Din il-konferenza tal-lum tista' tgħid huwa kważi tmiem ta' perkors dal-aħħar sentej aħna ġajna tfajna fuq dimnet priorità tal-ħidma tal-Kunsill Lokali Florjana hija l-komunità li qed tiddiżintegra kuljum, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar tista' ssabaħ il-post imma l-ħajja tuħ in-nies. Fil-konferenza tkellmet ukoll ir-riċerkatriċi u lettura fl-Università ta' Malta, Dr. Therese Bajada, li qed tmexxi studju dwar il-bidliet demografiċi f'dawn il-lokalitajiet. L-idea hi biex nifhmu għalfejn il-postijiet bħal dawn qegħdin jitnaqsu mill-popolazzjoni. Għax qed naraw statistika illi għandek popolazzjoni ta' anzjanità mhijiex qed tiġi mimlija l-ġdid minn komunitajiet li huma żgħar. Allura rridu nifhmu eżatt x'inhi l-impatt ta' turiżmu pereżempju fuq dawn il-komunitajiet jgħidulhom variables oħrajn. Dr. Bajada qalet li l-istudju għandu jwassal għal rakkomandazzjonijiet dwar kif il-komunitajiet tradizzjonali tal-Port il-Kbir jistgħu jibqgħu ħajjin.